Irridu li l-Awċin jgħixu tajjeb fi gżira, bġejjien infassal minnhom stess. Iddikjara dan il-Prim Ministru Robert Abela meta l-ġimgħa filgħodu nida b'mod uffiċjali l-istrateġija l-iżvilupp ta' Għawdex b'viżjoni ta' 10 snin. L-istrateġija mħejja mill-Awtorità Reġjonali għall-Iżvilupp ta' Għawdex, il-GRDA, tħares lejn Għawdex bħala gżira tal-villaġġi filwaqt li tħaddan 3 prinċipji ewlenin. Dawn huma l-użu għaqli tal-ambjent kemm dak urban kif ukoll rurali, tkabbir ekonomiku li wassal għal kwalità ta' ħajja aħjar u iżjed valur lill-identità Għawdxija. Id-dokument jidentifika wkoll numru ta' prioritajiet għal din il-gżira, fosthom pjanar sostenibbli, l-aċċessibilità bejn il-gżejjer, it-tisjieħ u l-ħarsien tal-ambjent, l-iżvilupp ekonomiku u t-tisjieħ tal-ħiliet tal-ħaddiema, il-ħolqien ta' oqsma ġodda u t-tisjieħ ta' dawk preżenti, il-promozzjoni ta' turiżmu sostenibbli, l-iżvilupp soċjali u l-preservazzjoni tal-kultura, il-wirt u l-arti ta' din il-gżira. Quddiem rappreżentanti minn kull tessut tas-soċjetà Għawdxija, il-Prim Ministru qal kif din il-viżjoni tħares lejn il-karatteristiċi u l-opportunitajiet uniċi li toffri il-gżira ta' Għawdex. Viżjoni tagħna bħala Gvern għal Għawdex hija waħda ċara. Dik li toħloq il-bilanċ li huwa bżonjus bejn l-attività ekonomika u l-aspetti soċjali u ambjentali ta' din il-gżira illi tant għandna l-qalbna. Irridu illi l-Għawċin primarjament jgħixu tajjeb. Irridu wkoll illi jgħixu ġewwa gżira bġejjieni li huwa mfassal minnhom stess. Ir-realtajiet ta' Għawdex ħadd ma jafhom aktar mill-Għawċin infushom u għalhekk għalina kien kruċjali li din l-istrateġija tinbet minn fost l-Għawċin stess. Hawnhekk tenna kif Gvern Laburista għandu l-kredibilità biex dak li nieda iwettqu. U bekk fil-ġimgħat u x-xhur li ġejjin jibdew jiġu implementati bosta miżuri. Fil-fatt huwa semma kif dawn il-proposti mhux se jibqgħu fuq il-karta għaliex se jibdew jiġu implementati mill-budget li ġej. Fuq kollox, Robert Abela tenna kif lan tal-Gvern huwa li jara li l-Għawċin jimxu l-qudiem f'ħajjithom u jgħixu ħajja ta' kwalità aħjar. Fassalna viżjoni li hija waħda adattata għat-tradizzjonijiet u għal-karatteristiċi ta' din il-gżira. Irridu Għawdex ta' villaġġi. Biex nagħmlu dan għandna direzzjoni ċara illi tmexxi l-qudiem din l-istrateġija li rridu nibdew nimplementaw sa mill-budget illi ġej. Il-Gvern qiegħed iħares hemmhekk lejn aktar inċentivi biex jiddirezzjona l-investiment u l-għażliet ukoll ġewwa Għawdex li jaħduna lejn il-ħarsien tal-qalba tal-irħula, il-ħarsien tal-ambjent naturali fost kriterji oħrajn. Semma kif Għawdex irid ikun il-mutur ta' tranzizzjoni ekoloġika fosthom billi jkun l-ewwel parti tal-pajjiż li jkun carbon neutral b'inċentivi għal promozzjoni ta' green buildings, l-elettrifikazzjoni ta' trasport, konnettività b'saħħitha u spazji miftuħa. Qal li l-akbar proġett ambjentali f'Għawdex, dak ta' spazju miftuħ fil-qalba tar-Rabat, se jara r-riġenerazzjoni ta' 22,000 metru kwadru ta' art. Saħaq li l-konsultazzjoni dwar dan il-proġett għadha kif intemmet u tlaqet tajjeb ħafna mill-Għawċin. Ma naqasx li semmi bosta proġetti li bħalissa tisiru f'Għawdex u li se jiġu inawgurati fil-ġimgħat li ġejjin, fosthom l-iskola primarja tan-Nadur, il-kumpless edukattiv tar-Rabat, iċ-ċentru l-ġdid tad-dentistrija u ċ-ċentru tas-saħħa. Il-Prim Ministru temm jgħid li Għawdex se jkun gżira ta' opportunitajiet li joffri kwalità tal-ħajja li tixraq lill-Għawċin. Sa dan it-tant qabel ma spjega fid-dettall priorità, il-Ministru għal Għawdex Clint Camilleri tenna kif permezz ta' dak li ġimni dillum il-Gvern qed jara li jħalli lill-Għawdex aħjar minn dawk li ħallew ta' qabilna. Strateġija li kien ilu jinħass il-bżonn tagħha, strateġija li propju ġiet magħmula mill-Għawċin għall-Għawċin b'numru ta' prioritajiet, b'numru wkoll ta' temi li propju issa ser ikunu qegħdin jiggwidawna sabiex nibdew nimplementaw il-bidla li hemm bżonn issir ġewwa Għawdex, il-bilanċ li hemm bżonn jitlaħaq ġewwa Għawdex sabiex propju minn issa sa 10 snin li ġejjin ikollna ir-riżultat mixtieq. Riżultat li fl-aħħar mill-aħħar tarbu għalih l-imsieħba soċjali, il-poplu tagħna, il-familji, il-ħaddiema tagħna u daw kollha propju li għandhom interess partikolari ġewwa l-Gżira ta' Għawdex. Il-Kap Eżekuttiv tal-Awtorità l-Iżvilupp Reġjonali ta' Għawdex, Mario Borġ, qal li l-proċess li biħtejjiet din l-istrateġija kien wieħed rigorus fejn saru sensiela tal-laqgħat ta' konsultazzjoni. Sqar li din hija waħda mfassla mill-Għawċin għall-Għawċin u msejsa fuq dak kollu li jagħmel lil Għawdex reġjun distint minn Malta bil-kwalitajiet, opportunitajiet u karatteristiċi distinti tiegħu.